Jisimni Sister Josepha Gauci mir-Rabat Għawdex u il-mulej tani il-vokazzjoni missjonarja. Ilni l-Afrika 27 sena. Ħdimt fil-Kenja u fl-Etjopja. Tgħidu li kif ġietek il-vokazzjoni reliġjuża? Jien qatt ma ħlomt li nsir soru, iżda meta spiċċajt il-college bħala preparazzjoni biex insir għall-Juma, kellna rtir u s-saċerdot qal taħsbux li jintom finished products. Min jaf il-mulej għandux xi pjan sabiħ għal xi waħda minnkom. U kien propjament dakinhar li il-mulej sejjaħli biex inħalli kollox u mmur soru. Kien hemm daqsxejn ta' diffikultajiet għax missieri kien għadu miet, familja kbira, bdejt naħdem, u għalhekk għallimt 3 snin wara li għamilt il-college u dħalt mas-Sorijiet Franġiskani. U 3 snin wara li dħalt spiċċajt l-ewwel formazzjoni u ġejt mibgħuta l-Etjopja. Dom 3 snin hemmhekk, imbagħad wara ġejt trasferita għall-Awstralja, u wara l-Awstralja 12 sena formazzjoni Għawdex, u wara fil-1994 erġajt ġejt mibgħuta darba Kenja, Etjopja, bħala reġjun wieħed bħala Superjura Reġjonali. Bħalissa ninsab Nairobi, il-Kenja. Għandna dar tal-formazzjoni, jiġifieri nippreparaw tfajliet li jkunu spiċċaw l-iskola sekondarja u nippreparawhom biex jiddixxernu, biex jażlu jekk il-ħajja reliġjuża hix għalihom jew le. Bħalissa għandna numru sabiħ ta' novizzi u anke għandna 5 li se jiġu professi dalwaqt fis-26, fis-27 ta' dan ix-xahar. 5 sa jagħmlu l-professjoni perpetwa. Kollha Kenjani, però fin-novizzjat għandna wkoll studenti Etjopiċi. Barra minn dan ix-xogħol jiena nagħllem nieħu ħsieb l-ispiritwalità Franġiskana u l-fundaturi tagħna Dun Giuseppe Diakono u Madre Margherita nagħllem l-ispiritwalità Franġiskana u tal-kongregazzjoni tagħna lil dawk li qegħdin fil-formazzjoni. Barra minn hekk, nhar ta' Sibt ġieli immur man-novizzi biex nieħdu Ġesù sagramentat u nqarbnu lill-anzjani u lill-morda tal-local church ta' Nagatina, Kawangware. Din hija esperjenza li minkejja li tgħejja għaliex indumu mixjin ħafna xi qogħdu l-bogħod minn xulxin, però hija esperjenza li tressaqna lejn il-fqar u naraw il-kundizzjoni ta' dawk li nżuru ikunu qegħdin jistennew bil-ħerqa lil Ġesù sagramentat. Barra minn hekk għandna wkoll skola fis-slums, skola primarja fejn nagħtu tagħlim bażiku lit-tfal ta' triq, nagħtuhom ukoll ikla sħuna f'nofsinhar għaliex din l-ikla ġeneralment tkun l-unika ikla li jirċievu. Allura nippruvaw tgħidu li minn fejn jiġi l-ikel. L-ikel nittalbu. Immorru għand tal-ħaxix, immorru għand tal-frott, immorru għand dak li tina l-fażola, il-qamħirrum u nippruvaw niġbru affarijiet, però niddependu wkoll ħafna mill-benefatturi li jibgħatulna xi għajnuna finanzjarja biex Alla ħares ma kinux huma u hawnhekk irid nieħu l-okkażjoni li nirringrazzja bil-qalb kollha dawk li joffru ġenerożament xi offerta finanzjarja. Grazzi ħafna.